Kemm xi ħaġa sabiħa li nġbarna llejla hawnhekk flimkien biex inqimu lil Ġesu bħala s-sultan tagħna. Hawn żgħar, kbar, saċerdoti, reliġjużi, abbatini, fratelli, familjari. Imma b'mod speċjali hawn dawk it-tfal li se jirċievu s-sagramenti ta' tqarbina u tal-griesma flimkien mal-familji tagħhom. Għadna kif smajna Vanġelu sabiħ ħafna, tqejl. Imma fl-istess ħin fi ħafna affarijiet importanti li nistgħu nifhmuhom. Se nipprova ngħidilkom affarijiet żgħar, mhux fit-tul. Għadna kif smajna lil Ġwanni l-Evanġelista jgħidilna li l-Verb fil-bidu kien ma' Alla u li kien Alla. Ġie fid-dinja, d-dinja saret bih. Dan il-Verb huwa Ġesu. Fil-bidu Ġesu kien fil-ħdan ta' Alla, bħalli kieku fil-ġewf ta' Alla. U d-dinja saret b'Ġesu. Alla fil-bidu tal-ħolqien ħalaq permezz tal-kelma. Hekk jgħidilna l-ktieb tal-Ġenesi u Alla qal, Alla ħalaq bil-kelma. U din il-kelma dan Ġesu ġi fid-dinja, id-dinja li kien għamelu, u din id-dinja ma rfitux lil Ġesu. Ma laqitux lil Ġesu. Ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx. Imma intom ilqajtuh, aħna lqajnieh lil Ġesu. Kieku maħniex qegħdin hawn. U laqajnieh, x'se jiġrilna? Lil dawk li laqgħuh qalilna Ġwanni f'dan l-innu sabiħ, lil dawk li laqgħuh tawhom il-grazzja kbira li jkunu wulied. Fi kliem ieħor, tagħna l-grazzja Ġesu, qiegħed jagħtina l-grazzja Ġesu li lill-Alla li ma narawx, Alla kbir, nistgħu nsejħulu Papa, Daddy, nistgħu nsejħulu Missier, Alla hu missierna. Kemm hi xi ħaġa sabiħa meta aħna nafu li għandna lill-Alla li għamilna, li ħalaq kollox, li ħalaq kull mawn madwarna, li għamel lilna. Kemm hi xi ħaġa sabiħa meta lil dan Alla aħna nistgħu ngħidulu Papa, Daddy, Missier. Missier li ma jitlaqna qatt, Missier li ma jħallina qatt. Fil-Vanġelu nsibu diversi drabi fejn Ġesu ġie milquh b'mod speċjali miż-żgħar. Ġesu jiġi milquh mit-tfal iż-żgħar. Tiftakruha dik il-ġrajja meta ġew xi nies, xi ommijiet, bit-trabi, bit-tfal, u d-dixxipli bdew ikeċċuhom lit-tfal. Bdew jibatuhom lit-tfal għax ħasbu li Ġesu m'għandux moħħ it-tfal, imma Ġesu jgħidilhom ħalluhom lit-tfal jiġu għandi, ħalluhom liż-żgħar jiġu għandi, ħalluhom il-familji jiġu għandi. Għax tagħhom u ta' minnu bħalhom hija s-saltna ta' smewiet. Tiftakruha dik il-ġrajja meta kien hemm tfajla, tifla żgħira ta' 12-il sena, illi kienet marida u kienet waslet biex tmut. U Ġesu jidħol fid-dar tagħha ta' din it-tfajla, ta' dawn il-ġenituri. Tiftakru għal-ġrajja ta' meta kien hemm omm u kienet mixja wara funeral. Il-funeral ta' bina kienet armla din l-omm, l-armla ta' Najm. U Ġesu jwaqqaf it-tebut. U lil dak iż-żagħżugħ jgħidlu qowm u jqajmu liż-żagħżugħ. U dak iż-żagħżugħ jqum bil-qiegħda u l-Vanġelu jgħidilna u Ġesu jagħtih lill-ommu. X'differenza hemm bejn li tilqa' lil Ġesu u li ma tilqax lil Ġesu? Hemm differenza kbira. Ġesu huwa sultan huwa re llum il-festa ta' Kristu re. Differenti ħafna mis-slaten tad-dinja, ħafna differenti. Għadha kif saret l-elezzjoni l-Amerika u xekk u sar Trump. Trump għandu ħafna flus. Trump kull ma jordina u kull ma irrid li jsir seħ. Trump jitħallas għandu ħafna nies jaħdmu għalih. Trump xi ħadd jagħti ħajtu għalih meta ippruvaw jisparawlu mill-ewwel daru fuqu u keżbruh dawruh b'nies oħrajn biex jekk imutu ma jkunx hu li jmut imma jmutu l-oħrajn. Mhux hu imut l-oħrajn imutu. Ġesu kemm hu differenti. Ġesu m'għandux flus. M'għandux proprjetà. Anzi, Ġesu tali l-nnifsu dalwaqt jiġi hawnhekk fl-Ewkaristija ċkejken. Ġesu kemm hu differenti. Mhux jobbliga u jordna u jagħmel il-liġijiet biex ħadd ieħor jobdihom le, imma jobdi. Jobdi saħansitra anki għal ħażen tal-ħżiena.
Meta qabduh, sawtuh, Ġesu ma mill-ebda reazzjoni. Għaliex? Għax l-imħabba kbira tiegħu lejn il-bniedem, anke lejn dawk li kienu jsawtuh, żammitlu jdejh din l-imħabba. Żammitlu qalbu milli jirrabja lihom, milli jobodhom u ħabbhom xorta waħda tant li qal aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Kemm hu differenti Ġesu. Ġesu ma jgħaddejx fl-apparenzi, ma jgħaddix fl-ajruplani l-kbar, ma jgħaddix fil-karozzi l-kbar. Ġesu jgħaddi sempliċement f'ostja, dal-waqt ikun hawnhekk f'nofsna. Ostja sempliċi ċkejkna. Jien li bes aħjar minnu, aħna libsin aħjar minnu, kollha kemm aħna lebsin aħjar minnu. Araw iċkunija tar-re tagħna, tas-sultan tagħna, però jekk aħna nirriflettu ftejt, jekk aħna nieqfu ftejt, Ġesu u dak li aħna għandna bżonn. L-istil ta' Ġesu għandna bżonn, l-imħabba ta' Ġesu għandna bżonn, il-koll kemm aħna, għalkemm imbatna li jingħu ruħna u aħna wkoll rridu l-flus, rridu l-poter, rridu nidru. Għax naljanaw ruħna. Imma aħna fil-qalb tagħna nixtiequ dal-istil ta' Ġesu. U għalhekk laqgħu it-tfal lil Ġesu u ma laqgħuhx il-kbar. Kien hemm ħafna li keċċew lil Ġesu waraw il-Fariżej pereżempju. Kull darba li jagħmel miraklu, kull darba jiftemu bejnietom biex joqtluh. Kemm il-darba ma ċċettax lil Ġesu in-nies ta' Nażaret pereżempju. Mar ikellimhom u qalilhom Alla mhux kif timmaġinaw intom ta' Alla mhux kattejf. Alla iħobb. Din is-sena hija s-sena tal-grazzja tal-mulej qalilhom is-sena tal-ġublew u x'ġej il-ġublew dal-waqt. U dawk memnowx li Alla jħen, memnowx li Alla jħen, għax tant kienu mdorrijin balla li jikkastiga, balla li patti, li ma ċċettax il-klim ta' Ġesu, u keċċew il-barra mis-sinagoga, tant li provaw jitfgħu minn fuq is-sisa l-isfel jgħidilna l-Vanġelu. Ma laqgħux lil min jilqgħu lil Ġesu? Min jilqgħu lil Ġesu? Jilqgħu lil Ġesu min ikun veru miegħu innifsu fil-Vanġelu ta' dalodu smajna minn Sama l-Qudiesa. Smajna min jisma' leħni ikun jaf il-verità. Min iħobb il-verità jisma' leħni. X'inhi l-verità tagħna? Il-verità tiegħi, il-verità tagħna hi li aħna dajfejn. Il-verità tiegħi, il-verità tagħna hi li aħna kollha kemm aħna fil-bżonn, kollha kemm aħna fil-bżonn. Imma billi nibżgħu nidru li aħna fil-bżonn u forsi nibżgħu li nambettu anki ma' nfusna li aħna diżastru kultant totali, diżastru sħiħ. Billi nibżgħu, allura nagħmluha tal-bulis. U meta tagħmilha tal-buli jfisser li tipprova tagħmel kull ma tista' biex ma tiġi bżonn ħadd. Biex kemm jista' jkun ma titlob xajnuna. U għalhekk li Ġesu qegħdin bil-mod il-mod inwarbuh. Għax qegħdin insibuha bitqila biex naċċettaw id-djufija tagħna. X'differenza mit-tfal u minn nies midinbejn tal-Vanġelu, Zakkew li daħlu f'daru, is-Sammaritana li tilqgħu li tagħtih jixrob biex hu jagħtiha l-ilma tal-ferħ li ma jispiċċa qatt. Ejjew il-lejla b'sempliċità u b'umiltà nammettu d-djufija tagħna. Ejjew il-lejla b'sempliċità u b'sens ta' verità magħna nfusna, verità li tagħtina l-paċi. Ejjew nammettu li aħna għandna bżonn, li aħna tal-laba, li aħna għandna bżonn fuq kollox Ġesu. Il-persuna li lilna tatna l-ħajja, il-persuna li lilna salvatna, il-persuna li lilna tħobna. U l-mixja li se nagħmlu issa minn hawnhekk sal-Knisja tal-Ewkaristija tfakkarna f'żewġ rajjiet kbar. San Franġisk, qegħdin fi Pjazza San Franġisk. Bħal da żmien 800 sena, San Franġisk ilu 800 sena li jgħix. Bħal da żmien 800 sena San Franġisk irċieva l-pjagi f'idejh. Il-pjagi f'idejh f'sidru u f'saqajh f'riġlejh. Il-pjagi li kienu l-marka ta' Ġesu, il-marka tal-imħabba ta' Ġesu fuqu. Tant San Franġisk fem kemm Ġesu bata biex iħobbna, tant San Franġisk ħass l-imħabba ta' Ġesu illi sar ħaġa waħda miegħu. Illi saħansitra jingħaqad ma' Ġesu fid-tbatija tiegħu. Tant Ġesu kien iħobb lil San Franġisk, tant San Franġisk kien iħobb lil Ġesu li din l-imħabba mbagħad San Franġisk urija mal-bnedmin ħotu.
L-Ewkaristija. L-Ewkaristija hi Ġesu illi sal-lum għad jidher qudiemna fis-sempliċità imma fil-kobor tad-djufija tiegħu, fil-kobor taċ-ċkunija tiegħu, fil-kobor tal-pjagi tiegħu.